Gilbert Keith Chesterton, awtur simpatiku li għex fl-aħħar nofs tas-seklu 19 u fl-ewwel 3 jew 4 deċenji tas-seklu 20, magħruf bħala The Apostle of Common Sense, ma daqskemm kellu ammiraturi hekk ukoll kellu min ma kellux grazzja miegħu, bħalma pereżempju kien ngħidu aħna George Bernard Shaw, awtur ieħor Ingliż li kien kritiku aħrax tiegħu. Meta wieħed jitkellem dwar Gilbert Keith Chesterton, magħruf fil-qosor bħala G.K. Chesterton, ma jistax ma jinkludix il-fatt illi Chesterton kien anke jinkludi fil-kitbiet tiegħu episodji mill-ħajja tiegħu b'sens umoristiku biex anke jipprova jintlaqa' aħjar bħala kittieb. U l-kodba tiegħu għamlu isem u għadhom jiġu ippubblikati mill-ġdid bħallum. Għandi f'moħħi pereżempju The Man Who Was Thursday, inkella l-ktieb tiegħu ieħor Orthodoxy. Chesterton twieled fl-Ingilterra Anglikana ta' żmien ir-Reġina Victoria. Kif semmejt f'każijiet oħrajn, Chesterton trabba f'ambjent Anglikan u allura ma kienx faċli għalih li jagħmel id-deċiżjoni li jsir Kattoliku. Madankollu, meta ħass illi sab dik il-verità, xejn u ħadd ma kien se jżommu milli iħaddan il-fidi Kattolika. Din id-darba bil-maqlub tal-każ ta' Tony Blair kien hu li wassal lil martu biex ftit żmien wara issir hi wkoll Kattolika. Allura dan huwa aspett interessanti ta' kif f'ambjent ta' familja waħda persuna tiġi influenzata fit-tajjeb mill-persuna l-oħra u hekk it-teljuma biex ngħidu hekk jgħinu lil xulxin f'din il-mixja. Chesterton kif semmejt kien jissejjaħ The Apostle of Common Sense. Kien poeta tajjeb ħafna, ma l-iktar li jibqa' magħruf hu għal mod kif kien juża kliem kontradittorju biex jasal għal konklużjoni li jritu minħabba il-kapaċità kbira li kellu li jilab bil-kliem. Din hija xi ħaġa partikolari ħafna fil-kitbiet ta' Chesterton għax hija l-karatteristika ewlenija tiegħu. Kif il-paradox kien jippreżentah b'mod pożittiv u allura jolqot fil-laħam il-ħaj il-min kun qiegħed jaqra. Hekk li ħafna drabi sentenza tiegħu trid taqra ġieli darbtejn biex tara preċiżament x'qiegħed jgħid. Madankollu kien bniedem illi ħass illi għandu jinqeda bil-letteratura biex ixerret it-tagħlim tal-Knisja Kattolika. Dan l-aħħar għamet ftit ta' kontroversja dwaru il għaliex ġie akkużat li huwa antisemita. U allura hemm dawk illi jixtiequ li ma jarawx il-proċess tal-beatifikazzjoni tiegħu jimxi iktar il qudiem u x'inhu dan il-proċess għadu fl-ewwel stadji tiegħu. Imma jekk wieħed iwarrab dan l-aspett, mill-bqija m'hemm l-ebda dubju illi Chesterton huwa fl-aħħar mill-aħħar il-prodott ta' żmienu. U allura wieħed irid jiftakar li għalkemm kien bniedem ġenju u wkoll influenzat mill-istorja politika tal-Ingilterra kif għexa hu. Miet fil-1936 kiteb volumi kbar ta' kotba u artikli il għaliex kien ġurnalista tal-prima klassi, poeta, awtur ta' kotba tajbin bħal huma il-famużi The Story of Father Brown, il-famuż karattru ta' saċerdot detective li saħansitra anke inħadmet sensiela ta' films, aktar minn sensiela waħda, ħelwin ħafna għal min irid isir jaf iktar mill-qrib kif jgħix saċerdot Kattoliku ġo parroċċa Ingliża fl-ewwel nofs tas-seklu l-ieħor u kien ukoll fuq kollox apoloġeta jew apoloġista. Xi fisser? Il-kelma apoloġija mhux fil-Malti kif nifhmu llum għax illum tfisser titlob maħfra, il-kelma apoloġija mill-Latin apologia tfisser difiża b'argumenti
klassiċi li mhux lakemm jiġu konfutati, mhux lakemm jiġu imkissra jew imwaqqgħat ċajt. U fil-fatt Chesterton influenza nies kbar bħal pereżempju Scott Hahn, il-Presbyterian Minister, il-Minister Calvinista Amerikan li sar Kattoliku u bil-konverżjoni tiegħu, ħanuża l-kelma konverżjoni għax hija konvenjenti għalija, daħħal u ġibet għal warajh eluf ta' oħrajn protestanti li daħlu fil-Knisja Kattolika u anke ħalla l-influenza tiegħu fuq il-letteratura Ingliża għaliex bħala awtur popolari huwa maħbub anke fi żmienna. Dan naraw anke mill-fatt li pereżempju l-Ignatius Press ta' Father Giuseppe Fessio ta' San Francisco fl-Amerika qiegħda terġa' tistampa x-xogħlijiet kollha ta' Gilbert Keith Chesterton għax fl-Istati Uniti hemm għaġ kbir għal kitbiet tiegħu bħalma hemm pereżempju għal kitbiet tal-awtur ieħor inħobb jaħlu ġgant ieħor letterarju Nisrani biħsieb Kattoliku imma li qatt ma sar Kattoliku, C.S. Lewis, Carl Stapel Lewis, il-famuż awtur ta' Narnia. Jumbat anke jorbotna mal-famużi kittieba oħrajn bħalma kien pereżempju Tolkien illi ħareġ bil-famuż ktieb The Lord of the Rings li wkoll huwa ktieb x'intoqgħod qis fil-bażi tiegħu fil-ispirtu tiegħu ktieb għal kollox Kattoliku. Chesterton mit fil-1936 imma il-kitbiet tiegħu ma mitux.